Il-Gvern permezz ta' riattivazzjoni tal-applikazzjoni għal Fireworks Depot qed jipproponi li jiġbor in-nar kollu tal-pajjiż f'post wieħed fl-eks fabbrika tal-ġelatina f'Ħattingli. U dan kollu qed iseħħ jum qabel l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali wara deċiżjoni mill-Ministeru tal-Intern li jaqa' taħt ir-responsabilità ta' Carmen Sud Bonnici li inċidentalment huwa responsabbli wkoll mill-Kunsilli Lokali. Ir-riattivazzjoni tal-applikazzjoni għal din il-Fireworks Depot ser tkun ippubblikata fil-gazzetti propju nhar is-sibt ta' ta' Marzu fil-jum tal-elezzjonijiet. Il-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli permezz tas-Sindku Ian Borg qal li l-Kunsill Lokali b'mod unanimu qed joġġezzjona din il-Fireworks Depot fil-bini tal-Pulvich Explosive Industries. Ian Borg qal li riattivazzjoni ta' din l-applikazzjoni saret mingħajr konsultazzjoni u l-Kunsill Lokali rċieva biss email il-bieraħ. Permezz ta' konferenza tal-aħbarijiet li sejħed b'urġenza, il-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli qal li l-Ministeru tal-Intern kien jaf diġà bl-oġġezzjoni tal-Kunsill Lokali għal din il-Fireworks Depot. Lura fl-2009 meta kien hemm l-applikazzjoni għal dan l-iżvilupp, il-Kunsill Lokali kien oġġezzjona mal-Ministru Carmen Sud Bonnici. F'Novembru 2011 il-Kunsill Lokali permezz ta' servizz fuq l-aħbarijiet ta' TVM kien sar jaf li l-Ministru Carmen Sud Bonnici kien qal li l-Gvern waqqa l-pjani tiegħu għal Fireworks Depot. Dakinhar il-Kunsill Lokali esprima sodisfazzjon għal din id-deċiżjoni. Iżda 4 xhur wara jidher li nbidel kollox u Mario Caruana fisem il-Ministeru ta' Carmen Sud Bonnici tefa' din l-applikazzjoni fil-MEPA. Is-Sindku ta' Ħaddingli qal li jinsab sorpriż b'din id-deċiżjoni meta fl-istess waqt il-MEPA diġà approvat permessi għal Heritage Trail fl-istess żona li huwa sit ta' Natura 2000. Fost dawn il-permessi ġew approvati ristrutturar ta' ħitan tas-sejjieħ. Borg spjega kif Fireworks Depot fl-inħawi msemmija tista' tkun ta' periklu għan-nies, għall-bdiewa u għall-proġett ta' Heritage Trail. Ian Borg spjega wkoll kif il-Kunsill Lokali diġà applika l-fondi tal-Unjoni Ewropea għal dan il-Heritage Trail. Servolo delikata fisem laqda piroteknika Maltija waqt il-programm Disset kien fisser dan il-proġett bħala ġennata.